ngħid grazzi. Meditazzjoni għal gratitudni. Nistiednek għal din il-meditazzjoni tal-lum dwar il-gratitudni. Flimkien ħanieħdu nifs fil-fond u nifs il-barra. Matul li qed nieħdu dawn in-nifsijiet, nistiednek tinnota x'hemm dwarek. Xi ħaġa li qed tesperjenza f'dan il-mument. Jista' jkun fera ta' siġra li qed titbandal bil-mod fir-riħ. Jista' jkun is-sħana tad-dawl tax-xemx fuq il-ġilda tiegħek. Jista' jkun l-esperjenza tal-kumdità tas-siġġu fejn int bil-qiegħda. Jew jista' jkun il-fatt li qegħdin nieqfu ftit din il-ħajja tagħna biex nagħmlu din il-meditazzjoni ta' bħalissa. Nistiednek tagħżel ħaġa waħda li nnutajt u tħalliha tkun l-esperjenza tiegħek. Nistiednek tħalli l-emozzjonijiet tal-apprezzament u l-gratitudni jimlew ġismek u moħħok. Flimkien f'dan mument se naħsbu f'affarijiet oħra li aħna grati għalihom. Nistiednek taħseb f'xi ħadd li ma tantx taf. Imma b'xi mod din il-persuna kellha impatt fuq l-esperjenza tiegħek illum. Jista' jkun ix-xufier tal-linja. Jista' jkun il-persuna li rajt fil-ħanut tal-merċa. Jista' jkun awtur ta' ktieb jew diska li smajt illum. Nistiednek tirrifletti u tħoss kif inti llum qed tgawdi mir-rigal tax-xogħol ta' ħaddieħor. Nistiednek tħoss l-apprezzament u l-gratitudni. Nistiednek issa biex tirrifletti dwar l-għodot li tuża fil-ħajja ta' kuljum. Bħall-kompjuter, kodba, il-bini u l-penna. Nistiednek tagħżel ħaġa waħda u tapprezza dak kollu li kien meħtieġ sabiex din ġiet kreata.
Nistiednek tapprezza u tħoss gratitudni li inti illum għandek aċċess għal dawn l-għodot. Se nkomplu din il-meditazzjoni billi ndawru ħarsitna lejn in-nies ta' madwarna. Nistiednek taħseb fin-nies li inti taħdem u tgħix magħhom ta' kuljum. Nistiednek taħseb f'persuna partikolari u wara kif il-preżenza tagħhom għandha impatt dirett fuqek. Nistiednek tapprezza l-kontribut tagħhom, l-intenzjoni tajba tagħhom. U f'moħħok tgħidilhom grazzi. Se naħsbu issa f'xi ħadd li inti tħobb. Immaġinhom f'moħħok. Nistiednek taħseb dwar xi tfisser għalik din il-persuna. X'tapprezza dwarha. Min hija u min hu. U l-esperjenzi u l-memorji li għandkom flimkien. Kif qed timmaġinhom, innota sentimenti qed tesperjenza. Sensazzjonijiet qed tħoss f'ġismek. Speċjalment dawk fiż-żona ta' qalbek. Nistiednek tħalli lilek innifsek tesprimi gratitudni lehom. Irringrazzjahom talli huma dak li huma. Irringrazzjahom tal-preżenza tagħhom f'ħajtek. Immaġina li bħalissa qegħdin jirċievu l-gratitudni tiegħek. Nistiednek issa taħseb xi ħaġa oħra, xi ħaġa speċjali għalik, xi ħaġa li int grata liha. Nistiednek tħoss l-apprezzament u l-gratitudni għall-preżenza ta' din ix-xi ħaġa speċjali għalik. Waqt li qed tħoss dan l-apprezzament, ħalli lilek innifsek tistrieħ f'din l-esperjenza.
kemm nipprattikaw din il-gratitudni, jista' jkun li nkunu anke grati ta' esperjenzi diffiċli. Jekk tixtieq, nistiednek taħseb f'esperjenza f'ħajtek li qiegħda tkun ta' sfida bħalissa. U nistiednek tirrifletti għalfejn għandek tkun grata liha. X'qed titgħallem minn din l-isfida. Nistiednek toffri gratitudni u l-apprezzament tiegħek. Irringrazzja din l-isfida għal dak li tista' toffrilek, anke jekk bħalissa m'intix taraħ. Apprezza l-ġismek, il-moħħok, u apprezza l-fatt sempliċi li jint ħaj f'dan il-mument. Matul din il-meditazzjoni nistiednek tapprezza l-opportunità li jinti tieħu biex tieqaf u tesperjenza din il-prattika ta' gratitudni. Ukoll apprezza dak kollu li jinti ħsibt fih matul din il-meditazzjoni. Ir-rigali kollha blaqat f'ħajtek. Nistiednek tgħid grazzi. Lin-nies kollha dawk li hemm madwarek u dawk li huma parti minn ħajtek. Għal dak kollu li jint esperjenzajt f'ħajtek u li qed tesperjenza bħalissa. Nistiednek tgħid grazzi. Ħalli s-sens ta' gratitudni timli kompletament, hekk kif inti tieħu n-nifs. Nirriflettu fuq in-nifs tagħna bħalissa li qegħdin hawn u n-nifs qed iżommna ħajjin u preżenti kompluti f'dan il-moment. U nifs sħiħ fil-fond u nofs twil minn barra. Naslu lejn it-tmiem ta' din il-meditazzjoni. Bil-mod il-mod nistiednek biex tirritorna. Jekk għandek għajnik magħluqin sabiex tiftaħhom.
Nirringrazzjak tal-li kont magħna llum f'din il-meditazzjoni. Nistiednek sabiex jekk tixtieq testendi din il-prattika tal-gratitudni fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, meta tqum filgħodu, aħseb fuq 3 affarijiet li inti grata lihom. Jekk trid tista' tiktibhom f'ġurnal li żżomm ħdejn is-sodda tiegħek. Tista' wkoll tipprova tesprimi apprezzament illum u kuljum lil persuni li tħossok grata lihom. Tagħmel differenza meta sempliċiment tgħid il-kelma grazzi. Grazzi.